Ħadd m'għandu ikun suġġett għal xi attakk aktar u aktar meta jkun qed jaġixxi f'isem il-poplu bilan li jassigura dak li hu sewwa u għalhekk il-Kabinett tal-Ministri qed jibgħat sinjal qawwi li mhux se jkun ittollerat tali aġir. Dan intqal fi stqarrija mill-Gvern u l-Kabinett tal-Ministri b'reazzjoni għall allegazzjonijiet mill-aktar serji li ġew ippubblikati fl-aħħar sigħat fejn għadt li l-eks deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fern kien fil-mira ta' kampanja maħsuba biex inħolqu steer follows fil-konfront tiegħu. Intqal kif il-Prim Ministru Berta Bela dejjem esprima fiduċja ċara f'Mr. Fern tant li kien insista miegħu li ma kellux jirreżenja mill-kariga li kien jokkupa bil-Kabinett tal-Ministri dejjem appoġġja din il-pożizzjoni. Fl-istess dikjarazzjoni ġie nnutat ukoll li brabta ma' tali allegazzjonijiet il-Pulizija kienet diġà konfermat li ster li xandru fil-midja ta' pajjiżi oħrajn fil-konfront ta' Fern ma kienux minnhom. Intqal li fid-dawl ta' dawn l-aħħar żviluppi il-Kabinett qed jappoġġja il-pożizzjoni ħal Prim Ministru it-tnejn meta iddikjara minnu fih li għandha ssir investigazzjoni fuq allegazzjoni li Chris Fern kien fil-mira ta' steer follows. Il-Gvern qal li l-Avukat tal-Istat intalab biex permezz tat-tim legali lokali u internazzjonali jittieħdu il-passi meħtieġa fl-arbitraġġ internazzjonali. Bekk jekk kif allegat intużaw flus tal-konċessjoni tal-isptarijiet biex jiġu iffabbrikati dawn l-istejjer. Dawn jiżdiedu mat-talbiet li l-Gvern Malti diġà qed jagħmel kontra Stewart. Il-Kabinett tal-Ministri fakkar ukoll kif bħalissa fil-Qrati Maltin hemm kawża miftuħa mill-kap tal-Oppożizzjoni kontra l-Avukat tal-Istat li l-konsegwenza tal-talbiet tagħha hi fost oħrajn biex Chris Fern jiġi infittex personalment. Ingħad kif l-Oppożizzjoni Nazzjonalista dejjem kienet lesta biex tipprova tkisser lill-eks deputat Prim Ministru b'mod partikolari mal-mument li tħabbar li se jkun innominat minn Malta bħala il-Kummissarju Ewropew il-ġdid. Intqal li l-Oppożizzjoni qatt ma jinteressa mill-pożizzjoni ta' Malta, iżda minflok dejjem rat li tikseb kapital politiku partiġan immedjat. Sa dan it-tant fi stqarrija separata il-Partit Laburista wkoll wera s-solidarjetà sħiħa ma' Chris Fern waqt li kkundanna dawn l-attakki malizzjużi. Il-Partit Laburista innota wkoll l-ipokrezija tal-Partit Nazzjonalista li waqt li issa qed issostni fuq l-integrità ta' Fern għażel li jiftaħ kawża separata biex ifittxu personalment. Intqal li l-Partit Laburista qed jimpenja ruħu biex toħroġ il-verità.